Wasal fl-aħħar fażi tiegħu il-proġett tal-bypass tal-Mellieħa li matulu se jitħawlu 28 siġra tal-ħarub. Fil-fatt fl-għodwa tas-Sibt beda it-tħawwil ta' 13 siġra minnhom. Il-Ministru Ian Borsch tenna li l-Gvern huwa sensittiv għall-ambjent u huwa żbaljat min jaħseb jew jipprova jagħti l-impressjoni li dan mhuwiex minnu. Qed nagħmlu 28 siġra tal-ħarub fejn qabel ma kellna l-ebda siġra. U allura anke din il-perċezzjoni li hemm min qed jipprova joħloq illi aħna xi gvern kontra l-ambjent jew xi gvern kontra s-siġar hija informazzjoni skorretta u żleali. Huwa spjega kif il-proġett tal-Mellieħa wassal għal żieda fis-sigurtà fit-triq bl-installazzjoni ta' crash barriers mamra wkoll bil-motorcycle strips u bl-ogħla standards ta' sigurtà. Sigurtà li żdiedet ukoll minħabba li għall-ewwel darba din it-triq qiegħda tara sistema ta' dawl adekwat fuq arbli bozzozz LED effiċjenti li jipprovdu dawl xieraq għal din it-triq arterjali, partikolarment tal-vjaġġar sikura matul il-lejl. Il-Ministru aċċenna l-politika li nqalet fir-rigward tas-Central Link Project li ddeskrivih bħala proġett li jħares ukoll lejn miżuri li jkollhom impatt ambjentali pożittiv bħat tħawwil tal-fuq minn 300 siġra. Min-naħa tiegħu il-Ministru José Herrera tenna l-impenn sieħ tal-Gvern biex iħares l-ambjent ta' pajjiżna. Fil-fatt spjega kif fil-Park tal-Majstral għaddej xogħol sabiex jitneħħa mal-2500 metru kubu ta' skart mormi illegalment, jiġifieri 130 trak ta' materjal. Il-Ministru għall-Ambjent fihem kif permezz ta' diskussjoni tinstabet soluzzjoni sabiex in-numru ta' siġar li hemm ħtieġa li nqalgħu bejn il-Knisja Madonna tal-Vitorja u r-Rabat issa huwa ta' 3 biss u mhux 15. Il-Ministru Herrera qal li din is-sena se titwettaq il-weda elettorali fejn tinżara s-siġra għal kull wilt u saħaq li mhux talli l-Gvern żamma din il-weda talli se jmur lilin minn hekk. Il-fatt sal-aħħar ta' din is-sena it-target huwa li nkunu ħawwenna ma' 12,000 siġra, s'issa ġa ħawwenna 6,000 siġra, dan ħajkun numru rekord għal kull sena.